Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li huwa kburi bl-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola, David Casa u Francis Zambidimek. 3 Europarlamentari Maltin li votaw kontra s-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna. Kien żvelat il-bieraħ fid-debate ta' Xarabank li l-MPs tal-Partit Nazzjonalista ivvotaw kontra klawżola li titlob l-unanimità fuq it-taxxa. Ġifieri bil-vot tagħhom dawn eddew l-impjiegi u l-ekonomija. Inti tikkundannhom? Mhux tal-li nikkundannhom, tal-li kburi bihom. Fis-26 ta' Marzu Metsola, Casa u Zambidimek ivvutaw kontra s-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna. Bil-vot tagħhom eddew il-prinċipju tal-unanimità u s-sovranità fis-sistema tat-taxxa Maltija. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri u l-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli spjegaw li bil-vot tagħhom fil-Parlament Ewropew, il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista eddew l-impjiegi ta' eluf ta' Maltin u Għawċin. Dan meta fil-Parlament ivvutaw b'mod li mmina l-għajxin tal-eluf kbar ta' Maltin. Miriam Dalli fissret kif ittieħdu voti fuq prinċipji li għal pajjiżna huma sagrosanti, partikolarment fuq il-kwistjoni tal-umanità. Spjegat li jekk titneħħa l-unanimità, Malta titlef id-dritt li tiddeċiedi hi fuq kwistjoni tat-taxxa u kif dan jimmina l-kompetittività ta' Malta u jeddet l-impjiegi. U sfortunatament l-MPs tal-Partit Nazzjonalista qalqu din il-leġislatura bit-timbru li bdew bih bl-attentati tagħhom biex jimminaw l-ekonomija ta' pajjiżna u biex jimminaw l-għejxin ta' eluf ta' Maltin u Għawċin. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri fisser dak li ġiżvelat il-ġimgħa filgħaxija dwar l-Europarlamentari Nazzjonalisti bħala ġurnata sewda l-ekonomija Maltija. Fakkar kif għal snin twal f'pajjiżna kien hawn qbil dwar dan il-prinċipju li ħares il-kompetittività ta' pajjiżna u l-fatt li dan in-nuqqas ta' qbil m'għadux hemm jimina l-impjiegi fis-settur diretti bħal dak tas-servizzi finanzjarji, iżda wkoll fuq isma oħra bħas-settur marittimu tal-gaming fost oħrajn. It-teddida hi fuq l-eluf ta' impjiegi u l-kwalità tal-għejxin tal-eluf ta' Maltin u Għawċin. Fejn il-ħsara li qegħdin jagħmlu għaliex issa ġejna il-mument tal-prova. Mhux il-mument li ipallaw biss kontra pajjiżna li dik illum kulħadd jirrikonoxxew kulħadd jaf, imma l-mument li jafsu dik il-buttuna li jiddeċiedu jew jagħmlu jikkrollaw l-ekonomija ta' pajjiżna jew isalvawha. Fil-mument tal-prova, il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra vvutaw kontra il-familji Maltin, kontra l-għajxin tagħhom. Il-Partit Laburista qal li kienu l-Europarlamentari Nazzjonalisti li vvutaw kontra klawżoli li saħħu l-pożizzjoni ta' Malta u vvutaw favur oħrajn li jdajfu l-pożizzjoni ta' Malta. Sostna li junut li jgħidu xamlu fl-aħħar tar-rapport la darba bil-vot tagħhom waslu biex dak ir-rapport kien ħażin għal pajjiżna. Saħaq li kienu l-Europarlamentari Laburisti li f'kull stadju tar-rapport ħadu l-pożizzjoni ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.